Ser ikunu 4 siti, 2 f'Malta, l-Belt u l-Birgu, 2 f'Għawdex, ix-Xara u r-Rabat. Dawn ser jospitaw bosta wiriet internazzjonali tul it-tieni edizzjoni tal-Bjennale ta' Malta. Bejnietom ikopru 11 sita Heritage Malta. Fil-Muża l-Belt, il-Mużew li ser jilqa' l-Padiljun Malti, il-President tal-Bjennale ta' Malta u ċ-Chairman ta' Heritage Malta Mario Kutajar qal li bejn Marzu u Mejju aktar minn 130 artist minn 43 pajjiż dawn ser jittrasformaw iż-Żer Maltin f'ċentru internazzjonali ta' innovazzjoni u kreattività artistika. Ħabar ukoll l-artist famuż Taljan Maurizio Cattelan li naqqax reputazzjoni għal prattika satirika li tispira l-ħsieb ser ikun fost il-protagonisti ewlenija tal-Bjennale 2026. Fil-waqt li qed insebħu is-siti tagħna bl-arti kontemporanja imma fl-istess ħin qed noħolqu dialogu bejn dak li qed ngħixu llum u l-ispirazzjonijiet li nistgħu nieħdu mill-patrimonju tagħna. Il-Bjennale ta' Malta ser ikollu 27 padiljun. 8 jikkonsistu f'padiljuni nazzjonali. Fosthom dak Malti ikkurat mill-kuratriċi prinċipali tal-Muża, Dr. Katja Mikallef. Il-Padiljun Malti l-isem tiegħu huwa Wonderland Chaos Kontemporanju, huwa ispirat mill-istorja ta' Alice in Wonderland u imma huwa bidejja parallela ta' x'qed jiġri llum il-ġurnata bil-globalizzazzjoni, bil-ġen li għandna madwarna ta' bini, ta' teknoloġija u kif qegħdin fiex wasalna. Il-Ministru għall-Kultura u Mboniċa qal li t-tieni edizzjoni tal-Bjennale ta' Malta se ssaħħaħ l-impenn tal-Gvern lejn l-arti kontemporanja u l-appoġġ lejn l-artisti Malti. Għalli minkejn insab fil-bidu tiegħu l-avveniment diġà qed jattira apprezzament fost kritiċi u ammiraturi tal-arti u tenna kif jittama li jkompli joffri opportunità mingħajr qis għal dialogu kostruttiv bejn l-modi u l-ġejjieni.